Il-Partit Laburista sostna li jekk elett mill-ġdid fi żmien 7 snin ikunu rranġati t-toroq kollha ta' Malta u Għawdex. L-ewwel priorità sostna l-Prim Ministru f'konferenza tal-aħbarijiet se tkun li fi żmien 3 snin isiru 170 triq residenzjali li għadhom qatt ma nataw wiċċ ġdid ta' asfalt. Dan il-proġett fuq 7 snin se jkun ikkoordinat permezz ta' aġenzija li se titwaqqaf apposta. Aġenzija li tkun xogħla biss fuq il-bini u il-monitoring tat-toroq fir-rigward tal-manutenzjoni tagħhom. Aġenzija illi tkun tista' tikkoordina x-xogħlijiet u tiddeċiedi min jagħmel xiex meta u fejn. B'hekk tkun ikkoordinata aħjar it-tiswija tat-toroq flimkien mas-servizzi li jgħaddu minn taħt l-art. Bil-proposta li jsiru t-toroq kollha f'7 snin, il-Gvern b'hekk se jneħħi r-responsabbiltà tat-toroq minn idejn il-kunsilli lokali. Il-kunsilli iżda mhux ħankunu qed inneħħulhom flus. Mhux ħankunu qed inneħħulhom fondi. Jiġifieri fil-verità ħankun qed inżidulhom 7 miljun euro fondi lill-kunsilli. Għax llum il-ġurnata għandhom 7 miljun għat-toroq, dawk is-7 miljun ħanħalluhom għand il-kunsilli u l-kunsilli jistgħu jużawhom għal affarijiet li huma totalment differenti minn hekk. Jiġifieri fil-verità ħankun qegħdin nagħtu waħda mill-ikbar żidiet fil-kontribuzzjonijiet fil-budget tal-kunsilli lokali. Barra minn hekk wara li l-Gvern lest it-toroq dawn jgħaddu għand il-kunsilli biex permezz ta' fondi ġodda u public-private partnerships issir manutenzjoni tal-istess toroq inkluż it-tiswija ta' ħofor perikolużi fi żmien massimu ta' 24 siegħa. Il-Prim Ministru innota kif l-użu tat-toroq u l-parkeġġ se jibqa' b'xejn, jiġifieri mingħajr l-introduzzjoni ta' nollijiet tat-toroq jew parking meters. Proġett nazzjonali li jinkludi programm għal toroq arterjali u distributorji b'enfasi fuq il-manutenzjoni kontinwa u sitwazzjoni aħjar għaċ-ċiklisti anke permezz ta' crash barriers aħjar. Installazzjoni ta' sistemi elettroniċi li jgħinu lis-sewwieqa jiġu diretti f'każi ta' inċidenti kif ukoll upgrades tal-mini kollha u titjib fil-bankini. Proġett li fih ma jinkludix però proġetti kbar infrastrutturali bħalma kien tal-Coast Road, il-proġett tal-Kappara u l-Junction tal-Marsa. Proġett b'nefqa li hija 5 darbit ikbar minn nefqa normali fit-toroq tagħna. Nemmnu li dan huwa l-uniku approach li huwa possibbli biex verament ikonna upgrade infrastrutturali fil-pajjiż, li mhux nibqgħu piecemeal solutions, patchwork, li jekk nibqgħu sejrin hekk sakemm niġu biex nispiċċaw it-toroq kollha jerġa' titħaffer l-ewwel waħda li tkun saret. Ħankunu qegħdin nagħmlu ġifieri dak li s-soltu jsir f'5 leġislaturi, ħankun qed nagħmluh f'leġislatura waħda. Barra minn hekk innota wkoll il-bidu ta' proġett ta' tisbieħ ta' żoni urbani bit-tneħħija ta' wires tad-dawl li ħafna drabi ikerħu t-toroq tagħna. U ħanibdew proġett pilota biex dawn is-servizzi jitneħħew mill-faċċati, jitneħħew minn inħawi għall-oħra tat-toroq u jgħaddu minn taħt l-art. Ikunu jistgħu jgħaddu permezz ta' metodi oħra kif jsir f'pajjiżi oħra. Dan kollu fi pjan ta' gvern li kabbar l-ekonomija b'tali mod li jista' jidħol għal dan il-proġett. Gvern li għandu l-kredibilità u l-kredenzjali li jirnexxi anke fl-implementazzjoni ta' dan il-proġett. Bl-istess mod illi ħdimna u d-deliverjajna li għalaqna 2 power stations matul din il-leġislatura li libna minn heavy fuel oil għal gas, li raħħasna l-kontijiet, li għamilna proġett infrastrutturali ta' b'saħħithom, issa waħda mill-bidliet il-kbar bħala l-ewwel prioritajiet ħatkun illi nibdew dan il-proġett li ħaniblu letteralment wiċċ il-pajjiż u fuq medda ta' 7 snin it-toroq kollha ta' Malta u Għawdex ħajkunu qegħdin isiru mill-ġdid fuq livell Ewropew kif verament jixraq għall-aqwa żmien ta' pajjiżna.